Il-ħadd it-tajjeb, illum 23 ta' Frar nilqakom għal din il-quddiesa mill-Knisja Parrokjali tas Salvatur f'Ħallija. Ir-raħal ta' Ħallija sar parroċċa fit-tmiem is-seklu 16. 100 sena wara beda l-bini ta' din il-Knisja iddedikata lit-trasfigurazzjoni ta' Ġesu fuq id-disinni ta' Giovanni Barbara. Il-Knisja fiha bosta pitturi ta' artisti importanti f'Malta, fosthom il-pittura titolari ta' trasfigurazzjoni ta' Ġesu minn Mattija Preti, kif ukoll xogħlijiet ta' Alessio Erardi, Francesco Zara u Giuseppe Calì li minn barra l-pittura tas-Salib imqaddes pitter ukoll is-saqaf u l-kopla. Imexxi din il-quddiesa l-Arċisqof Charles Scicluna. Jikkonċelebra il-Kappillan Dun Joseph Cilja. L-isem tal-Missieru tal-Ibenu tal-Ispiritu Santu, amen. Il-paċi ma'kom. Illum qiegħed nilab home kif jgħidu, għaliex din il-quddiesa qegħdin niċċelebrawha proprju mill-parroċċa fejn ngħix, jiena u l-mama il-parroċċa Żiża ta' Ħallija, illi ngħix hawnhekk minn 1976. Jgħaddi żmien għal kulħadd. Nixtieqkom mod speċjali aħna l-poplu ta' Ħallija manke kull min qed isegwina permezz ta' TVM biex nitolbu ħafna f'din il-quddiesa l-Quddusija tiegħu il-Papa. Nistqalla Alla li jista' kollox u l-komuti.
li naħdib tafta. Tija, l-akbar tija. Għalek nitlob li l-imqadsa Marija dejjem verġni, l-anġlu l-qaddissin kollha u lilkom. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Gloria l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fil-qalb l-bnedmin ta' rijataj. Infaħru. Irodu lek ħajra gloria kbira tiegħek. Mulej Alla sultan tas-sema, Alla missi li tista' kollox. Mulej Ibn waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf ta' Alla bin il-Missir. Inti tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Inti tneħħid nubiet tad-dinja il-qatt tal-btana. Inti jgħid fuq l-emin tal-Missir ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej. Int waħdek il-għoli Ġesu Kristu. Mal-Ispiritu Santu, fil-glorja tal-Missir Alla. Amen. Nitolbu. Għatina u Alla li tista' kollox li naħsbu dejjem fis-sewwa u li bil-kliem u l-emil namlu dak li joġob lilek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ktieb ta' Samuel. F'dak iż-żmien Sawl qam u niżel lejn id-deżert ta' Zif u miegħu ħa 3,000 raġel magħżula minn Iżrael ifittex lil David fid-deżert ta' Zif. U ġie David u Abisaj ħdejn l-eżerċitu bil-lejl u Sawl kien mimdud u rieqed f'nofs il-kamp u l-lanza tiegħu kienet imwaħla fl-art in-naħa ta' rasu. U Abner u n-nies tiegħu mimdudin madwaru. U Abisaj qal lil David: illum il-mulej reħaladu tiegħu fidejk. Ħan samru mal-art b'daqqa waħda bil-lanza tiegħu stess, bla ma nagħtih oħra. Imma David wieġeb lil Abisaj: la toqtlux, għax min qatt mettidu fuq il-midluk tal-mulej u ħelisa. David ħallanza u l-ġarra tal-ilma minn ħdejn ras Sawl u telqu, bla ma ħadd raħħom jew intebaħ u bla ma ħadd stembaħ, għax kollha kienu reqdin u nas tqil waqa' fuqhom mingħand il-mulej. David imbagħad qasam man-naħa l-oħra u qgħad fuq il-quċċata tal-għolja fil-bogħod b'wisa kbira bejniethom. U David għajjat: hawnni l-lanza tas-sultan, ħajjiġi hawn wieħed mill-qaddejja u jeħodha. Il-mulej irrot lil kull wieħed skont il-ġustizzja tiegħu u l-lejaltà tiegħu. Il-mulej telqek f'idejja llum, imma jien ma rridx immitt idejja fuq il-midluk tal-mulej. Il-kelma tal-mulej. Ħanin u twajjeb il-mulej. Ħanin u twajjeb il-mulej. Birek ruħ tiegħi il-mulej, b'qalbi kollha nbirek l-isem qaddis tiegħu. Birek ruħ tiegħi il-mulej u la tinsix il-ġid kollu li għamel miegħek. Flimkien, ħanin u twajjeb il-mulej. U li jaħfer dnubitek kollha, ifejjaq il-mart tiegħek kollu, jifdil il-ħajtek mill-qabar, iħadnek bit-tieba u l-ħnina. Flimkien, ħanin u twajjeb il-mulej. Ħanin u twajjeb il-mulej, idum ma jadab u kollu modrija. Ma mexix magħna skont ma ħaqhom ħtijietna, ma ħallasnix skont ma ħaqqa ħżunitna. Flimkien, ħanin u twajjeb il-mulej. Daqskemm nbiegħed il-vant mill-punent, hekk jbiegħed minn naħtijietna, bħalma jħenni l-missier għall uliedu, hekk iħenni l-mulej għal min għandu l-biża' tiegħu. Flimkien, ħanin u twajjeb il-mulej. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti, l-ewwel bniedem
Adam, sar ruħ ħajja. L-aħħar wieħed sar spiritu li jagħti l-ħajja. Mhux l-ispiritwali ġie l-ewwel, imma l-ewwel in-naturali, imbagħad l-ispiritwali. L-ewwel bniedem bit-trab u tal-art. It-tieni bniedem mis-sema. Bħalma hu l-bniedem tal-art, hekk ukoll huma l-bnedmin tal-art. Bħalma hu l-bniedem tas-sema, hekk ukoll huma l-bnedmin tas-sema. Bħalma aħna mlibsa ġbija tal-bniedem tal-art, hekk ukoll qatt nilbsu ġbija tal-bniedem tas-sema. Il-kelma tal-mulej, inroddu ħar lill-Alla. Natikom kmandament ġdid jgħid il-mulej. Bħalma ħabbejtkom jien, hekk ukoll ħobbu intom lil xulxin. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Imma lilkom li qegħdin tisimgħuni ngħidilkom, ħobbu l-edewwa tagħkom, għamlu l-ġid lil min jobgħodkom, bierku lil min jisħetkom, itolbu għal min iseblaħkom. Min jagħtik bil-ħarta fuq naħa waħda, dawwarlu wiċċek ħalli jagħtik fuq in-naħa l-oħra. Min jaħodlok il-mantar, anqas il-libsa ma għandek tiċħadlu. Għati lil kull min jitolbok, u min jaħodlok xi ħaġa tiegħek titlobilux lura. Kif tridu li l-bnedmin jagħmlu lilkom, hekk ukoll għamlu intom lilhom. Jekk intom tħobbu lil min iħobbkom, xi ħlas jista' jkollkom? Għax il-mitinbin ukoll iħobbu lil min iħobbhom. U jekk tagħmlu l-ġid lil min jagħmel il-ġid lilkom, xi ħlas jista' jkollkom? Għax dan jagħmluh saħansitra l-mitinbin. U jekk tisilfu xi ħaġa lil min tistennewh iroddilkom lura, xi ħlas jista' jkollkom? Il-mitinbin ukoll jisilfu lill-mitinbin bil-ħsieb li jieħdu lura daqshekk ieħor minn għandhom. Imma intom ħobbu l-edewwa tagħkom, għamlu l-ġid, isilfu bla ma tistennew xi ħaġa lura, u l-ħlas tagħkom ikun kbir, u tkunu uli tal-loli li hu tajjeb mal-ingrati u l-ħżiena. Ħennu bħalma hu ħanin missierkom. Tiġġudikawx u ma tkunux iġġudikati. Tikkundannawx u ma tkunux ikkundannati. Aħfru u ssibu il-maħfra. Għatu u jingħatalkom.
kejl tajjeb marsus, mezze sewwa u mburġat, iqedulkom f'ħoġorkom. Għax bl-istess kejl li tkejlu intom, jitkejjel lilkom. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej u jitlobna forsi li tqal ħaġa dik li nħobbu li min ikun kontrina jgħinna ftit nifmu għaliex qiegħed jgħidilna hekk. U jallimna li dak li għandna nagħmlu meta nagħmluh niftakru li bil-kejl li se nkejlu aħna se jitkelli jgħidilna wkoll. Għax bl-istess kejl li tkejlu intom jitkejjel lilkom. Min min? Ejjew niftakru x'għallimna u stess meta għallimna nitolbu. Fit-talba tal-missierna li ngħidu f'kull quddiesa u nirrepetuha diversi drabi anke matul ġurnata. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. Il-mulej ma jaħbix il-fatt li aħna nonqsu lil xulxin. Ma jaħbix il-fatt, ma jinsix li kultant fil-ħajja ssib min jagħmillek il-ħsara. Min ikiddek, min igidbek jew jikkalunjak. Għax il-mulej jaf li fil-qalb tal-bniedem hemm ħafna tajjeb, hemm ukoll kapaċità kbira għal ħażen. U l-mulej qed jallimna mod ġdid u diffiċli ejjew nammettu l-aħwa li din il-kelma ta' Ġesu hija kelma diffiċli. Qed jallimna mod qiebes ta' kif naffrontaw il-ħażen. U l-idea ta' Ġesu hija li aħna ma nsirux il-sira tal-ħażen u tal-mibeda. L-unika ħaġa li jixtieq fuq kull wieħed u waħda minna hija li l-qalb tiegħi u tiegħek tibqa' ħielsa mill-mibeda. Bħalma inti jkollok tazza li minna tixrob, jekk taqalek nemusa ma tixrobx minna. U jekk ukoll jekk fil-qalb tiegħek ikun hemm mibeda l xi ħadd, l-imħabba tiegħek ma tibqax sabiħa. U l-mulej jgħidlek qgħod attent hija, qgħod attent oħti. Tħallix ir-rabja li għandek li tista' tkun ġustifikata, jkollok raġun, ġiet lejlek m'għandekx raġun. Imma dik se tkissrek. Ara tgħidli x'inhu jgħidli biex jinneħles minn dit tentazzjoni li fil-qalb tiegħi tidħol il-mibeda għal min għamilli l-ħsara u nitkisser jien. U jagħtina 4 atteġġjamenti. Ħobbu, għamlu l-ġid, bierku, itolbu. Ħobbu, għamlu l-ġid, bierku, itolbu. Meta jkun hemm xi ħadd qrib tiegħek il-bogħod, ħafna drabi aħna min ikidna ma jkunx ħafna l-bogħod ta'.
Jaf ikun jgħix taħt l-istess saqaf. Min jista' jifhem, ħajjifhem. U inti tistaqsi lilek innifsek x'se nagħmel jien? Għax aħna nifhmu l-esperjenza tal-limna li jekk naqgħu fin-nassa tal-mibeda l xi ħadd, il-qalb tagħna ma tgħix fil-paċi. Hemm ħafna inġustizzja fid-dinja, mhux bil-fors dawn l-erba' atteġġjamenti għallimna Ġesu jaħdmu dejjem. Ħarsu ftit dak li qed jiġri fil-Lvant Nofsani jew fl-Ukrajina. Dawk il-vittmi innoċenti miż-żewġ naħat li mietu. Min se jsabbar il-familji tagħhom? Id-dem tagħhom jgħajjat vendetta lil Alla. U ma naħsibx li Ġesu f'dak li qed jgħallimna qed jgħidilna biex ninsew il-ħtiġijiet tal-ġustizzja. Imma hemm kelma li tagħti dawl fuq dak kollu li qed jipprova jgħid. Kunu ulied Alla loli li hu tajjeb mal-ingrati u l-ħżiena. Ħennu bħalma hu ħanin missierkom. U juża din il-kelma missier għax il-mulej tal-grazzja niltaqa' ma' diversi ġenituri li għalmuni xi tfisser il-ħniena. It-tifel jistma' ħażin lill-ommu u tibqa' tħobbu. Ippruvaw femuni dan il-misteru ta' mħabba. Jagħmilha ħajjita kollha nkwiet u m'hemmx kapaċi tobodu lil bina. U għalhekk Ġesu meta jkellimna fuq din il-kelma jibsa, Alla se jaħlu missier. U meta llimna nitolbu maħfra bħal maħna naħfru, lil Alla llimna wkoll insejħulu missierna li inti fis-smewiet. Wara kollox, tajjeb niftakru li din il-kelma Ġesu għexa. Meta inti jkun hemm xi kelma tal-Vanġelu tfixklek, bħalma tista' tfixkilna din il-kelma iebsa ta' Ġesu dwar l-imħabba ta' vera. Staqsi lilek innifsek, imma Ġesu din il-kelma kif għexa? U meta inti tkun ittentat li xi ħadd tobodu għax għamillek il-ħsara, għax iridlek id-deni, ftakar f'Ġesu msallab. U lill-missier jgħidlu aħfrilhom għax ma jafux x'inhuma jagħmlu. Ikkundannat għall-miblaħtija minn xhur fuq salib u jibqa' iħobb, jagħmel il-ġid, ibierek u jitlob. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kullu lider u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmur, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuha lina bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh, u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-korba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier, u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin, u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem.
u fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li hu meqjum u mweġġa flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem f'omm il-profeti. U fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Fid-dawl tal-kelma ta' Ġesu llum ejjew nitolbu il-grazzja li naħfru u naħfru bil-qalb. Nitolbu. Għal-kull għamlilna xi ħsara f'ħajjitna biex il-mulej jirressaq lill-bnedmin lejn il-verità ta' dak li għamlu u lilna jagħtina d-don tal-paċi. Nitolbu. Nitolbu l-mulej biex jeħles lill-umanità mill-pjaga tal-mibeda, tal-vjolenza, tar-reba u tal-inġustizzja. Nitolbu. Nitolbu għal-Qdussija tiegħu il-Papa li qiegħed f'qagħda kritika kif jgħidulna t-tobba. Biex dawn il-momenti ta' ħajtu il-mulej jagħtih il-faraġġ tal-paċi tiegħu u jaqqat ir-rida tiegħu ma' dik tal-mulej. Nitolbu. Nitolbu għal-ġenituri li ħafna drabi jisfaw imweġġajn minn uliedhom biex il-mulej jibqa' jwiżinhom bid-don sabiħ tal-imħabba vera. Nitolbu. Kulħadd jagħmel talba personali f'qalbu. Nitolbuk mulej tilqa' talb tagħna u tagħtina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sidna. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Aħna u niċċelebraw mulej il-misteri tiegħek, nofrulek is-servizz tagħna kif inhu dmirna
U fiċ-ċokontana nitolbuk biex is-sagrifiċċju li sejrin nofru għal ġieħ tal-kobor tiegħek ikun jiswilna għas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l fuq. Niżuħaj il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr. Għax int fil-ħniena tiegħek hekk ħabbejt id-dinja li battinna lil libnek il-waħdini biex jifdina. U ridtu jsir bniedem bħalna f'kollox minn barra dnub biex hekk tħobb fina dak li ħabbejt fih. Bl-obbedjenza tiegħu ksibna mill-ġdid id-doni li konna tlifna bid-diżobbedjenza tagħna. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'feħ kbir intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għoli tas-smewiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs ratti l-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xoxbuk tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, miegħi qaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu, kagħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Veġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu l-liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fi tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu għanina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja
tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li intrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqabnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja ħatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek ifrit minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem quddiem qaddis tiegħek eħlisni meħtieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem quddiem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda ħnina tiegħek tkun għalija ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf talla. Danu li neħid nubit tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Nitolbu. Nitolbu kwa Alla tista' kollox biex niksbu l-frott tas-salvazzjoni li tagħha rċivejna r-ran fil-misteri qaddisa li ċċelebrajna bi Kristu Sidna. Nixtieq nirringrazzja ħafna lill kappellan Father Joseph u anke lil Father Jerry tal-li laqgħuna hawnhekk lill-poplu kollu ta' Ħallija. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem il-quddiesa tal-Ħadd mill-Knisja Parrokjali tas-Salvatur f'Ħallija. Hekk kif il-Knisja Kattolika qed tipprepara għaż-żmien liturġiku tar-Randan, nixtiequ nafżawkom li l-Arċidjoċesi ta' Malta se tiċċelebra l-Erba' tal-Irmiet b'mixja penitenzjali bejn il-parroċċi ta' Ħalsafi u dik ta' Żurrieq. Il-mixja tibda mill-Knisja tal-Konverżjoni ta' San Pawl f'Ħalsafi u tintemm fil-Knisja Arċipretali ta' Santa Katerina ġewwa Żurrieq, fejn l-Arċisqof se jiċċelebra quddiesa mal-ġemgħa. Kulħadd mistieden għal din iċ-ċelebrazzjoni djoċesana li se ssir fil-5 ta' Marzu fis-6 ta' filgħaxija. Aktar dettalji fuq jublew.mt. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Nawguralkom il-kumplament tal-Ħadd it-tajjeb.